Tarif ippubblikati l-ġimgħa filgħodu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li f'Ottubru li għadda id-dejn ta' pajjiżna kien jammonta għal 4.3 biljun euro, żieda ta' 650,000 euro kuljum fuq is-sena li għaddiet. Fuq dan id-dejn il-Gvern ħallas imax ta' 176 miljun euro, jew medja ta' 590,000 euro kuljum. Fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena l-ammont imħallas fi maxjiet fuq id-dejn kien jammonta għal 6 miljun euro aktar mis-sena li għaddiet. Jirriżulta wkoll mit-tarif mogħti mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li din is-sena sa issa il-Gvern fi maxjiet fuq id-dejn nefa' 4 darbiet u nofs aktar mill-ispiża fuq l-investiment produttiv maħsub biex joħloq l-impjiegi u minn nefqa kapitali ta' natura soċjali. Fl-istess ħin fuq il-ħlas tal-imaxjiet fuq id-dejn, il-Gvern nefaq darba u nofs aktar milli nefaq fuq l-ispiża rikorrenti fl-edukazzjoni u fuq l-ispiża kapitali fl-infrastruttura tal-pajjiż.